Jekk hemm imqar ċans wieħed li jkollna familji oħra f'pajjiżna, jien se nkun hemm biex inwettaq il-bidla li permezz tagħha nara li ssir. Dan sostnieh il-Prim Ministru Joseph Muscat felgħu l-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista bit-tema Malta ta' għada f'diskors li tratta bosta bidliet li wettaq u li qed iwettaq il-Partit Laburista fil-Gvern. Dwar l-emendi fil-liġi tal-IVF, Dr. Muscat qal li eluf ta' familji qed ibatu fis-skiet ta' darhom u li qatt ma jista' jaċċetta li min irid l-ulied jiġi ttimbrat bħala egoist. Dawn in-nies qegħdin jibatu fostna fis-silenzju. Jien qiegħed hemm għal dawn in-nies. Jien irrid il-bidla għal dawn in-nies. Aħna l-leħen ta' dawn l-eluf ta' familji. Ma nistax naqbel ma' min jgħid li x-xewqa li inti jkollok it-tfalija egoismu. Jew min m'għandux tfal għandu jieħu paċenzja s-sinjal li ma ħaqqux li jkollu. Jekk hemm imqar ċans wieħed li jkollna familja oħra f'pajjiżna, jien se nkun hemm biex inwettaq il-bidla li permezz tagħha dan issir lealtà. Il-Prim Ministru tkellem dwar ir-realtajiet li jħabtu wiċċhom magħhom dawn il-koppji li jibku l-weġġed tagħhom fis-skiet ta' darhom. Dew jaħsbu għat-tfal. Jgħaddu x-xhur, mbagħad jgħaddu snin. Jaraw it-tfal tal-ħbieb tagħhom jibdew jitfarfru, iżda huma jkunu għadhom waħedhom. Forsi jibdew jevitawhom il-ħbieb ukoll. Meta jiltaqgħu ma' tal-familja, dejjem ikun hemm xi ħadd xi ruħ tajba bla intenzjoni ħażina. Anzi bl-intenzjoni tajba kollha tad-dinja. Li jgħidulhom intom meta tibdew taħsbulu. U huma jaħarsu l-isfel u jilbsu d-bissima sfurzata. Jgħidulhom għatfadal żmien m'għandniex għaġla. Iżda mbagħad imorru d-dar u jikbu waħedhom. Jikbu weġġa li dawk l-aktar iffortunati jkunu jistgħu jaqsmuha ma' ftit nies magħhudhom. Iżda ħafna minnhom ma jkunu jistgħu jaqsmuha ma' ħadd. Dr. Muscat tkellem dwar id-tbatija li għaddu minna dawk il-koppji li għaddu mill-proċess tal-IVF u esprima l-konvinzjoni tiegħu li dawk kollha li jkollhom embrjuni friżati se jagħmlu dak kollu li jistgħu biex jagħtu l-ħajja mal-ewwel opportunità. Allura aħsbu intom f'dik l-om, f'dik il-missier li jafu li hemm possibilità li jkollhom wilt ieħor. U wara dak l-iskariġġ kollu li jkunu għaddew minnu, jekk jissalbux biex jkollhom dik l-opportunità biex jagħtu dik il-ħajja oħra wkoll. U mela jħalluh fil-friża dawn ulied tas-sagrifiċċju u l-ħerqa tal-ħajja hija b'saħħitha aktar milli ħadd jista' jimmaġina. Għamela ċari li b'din il-liġi irrid idaħħal ukoll il-prinċipju tal-ugwaljanza għax sostna li l-liġi li għandna bħalissa mhux biss diskriminatorji fuq bażi ta' orjentazzjoni sesswali, iżda wkoll kontra n-nisa u kontra l-Kostituzzjoni ta' Malta. Fid-diskors tiegħu Dr. Muscat tkellem ukoll dwar kif nofs il-ġimgħa l-Oppożizzjoni reġgħet inqasmet f'elf biċċa dwar il-liġi tal-vjolenza domestika li fost oħrajn se tħarrax il-pieni kontra min isawat lil martu. Qalli din il-pożizzjoni ma tistax tiġi ġustifikata taħt l-ebda ċirkostanza u tikxef il-konflitt intern fih dan l-Oppożizzjoni li spiċċat maħkuma mill-element konservattiv u tal-lemin.